Il-politika rridu nagħmluha b'mod li ħadd ma jibqa' lura. Hekk sostna s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli fil-bidu ta' seminar organizzat mill-kulleġġ tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista bit-tema l-politika u jien għaliex għandi nkun parti. Clyde Puli faħħar il-ħidma ta' dan il-kulleġġ li qed jorganizza attivitajiet ta' informazzjoni dwar x'relevanza baqala l-politika. Tkellem dwar kif il-politika hi missjoni u rrefera wkoll għall-apatija fejn illum ħafna individwi jaraw li żaqhom mimlija u għalhekk il-problemi l-oħra jqisuhom bħala sekondarji u li mhux importanti. Tkellem ukoll dwar il-prinċipju ta' ġid komuni li ġibnieh mid-Demokrazija Kristjana u li għad għandu importanza kbira. Fil-fatt, il-Partit Nazzjonalista jrid jara kif ikompli jużah sew sabiex pajjiżna jimxi l-qudiem. Dan kien il-ħsieb tal-partit meta beda juża t-tema soċjetà li importa. Għalhekk nitkellmu fuq soċjetà li importa, għalhekk nitkellmu fuq ġid għal kulħadd, għaliex aħna mhux biżżejjed li nitkellmu fuq suċċess tal-istatistika. Ma nemmnux li l-GDP waħdu jista' jkejjel kemm sejjer il-qudiem bniedem jew le. L-isfidi ma jnoqsux bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jgħid li kultant wieħed jiġi bejn ħaltejn fejn qiegħed, iżda m'għandux jisħa l-valuri tal-ħajja, il-familja u r-rispett lejn is-soċjetà. Clyde Puli temm billi awgura li dan is-seminar iħalli ħafna frott fost dawk preżenti.